mawdina hawnhekk preżenti u dawk li seguna għaliex fl-isem tal-Missier u tal-Ibn tal-Ispiritu Santu il-grazzja tagħna tkun magħkom ilkoll. Ħuti ejjew nitfu qalbna l-kelma tagħna biex inħalluha tikkonvertina biddilna ħajjitna biex ningħaqdu iktar mannu lejn. Iċ-ċelment waqt din iċ-ċelebrazzjoni biex imbagħad inkomplu inwettqu r-rieda tagħna mal-azzjonijiet u s-servizzi tal-ġurnata tagħna. Nitolbu maħfra flimkien. Nistqa' l-għalda li jista' jkun jiena nitwaffaq il-xejn bil-kliem bil-amin u billi għallejn bidieti jagħtijek l-arba għalhekk nitlob Alla li jista' kollox jaffrinna d-nubitna u jwassalna għal-ħajja tal-ejja. Il-Quddisa li nofruha suffraġġju tal-irbeħ tal-familja Vella u Bartola. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox. Mexxi l-emejjel tagħna skont ir-rieda tiegħek biex f'isem ibnek il-Aziz inkattru l-emejjel tajba tagħna. Bibnek Ġesu Kristu sidna li u Alla u miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb ta' Samwel. Ġara li fil-bidu tas-sena meta slaten soltu joħorġu għall-gwerra, David bat lil Ġoab u l-qaddejja tiegħu u Iżrael kollu għall-gwerra. Wara li ħarbtu l-art ta' Ammomin, dawru l-belt ta' Rabba, imma David baqa' Ġerusalemm. Ġara li għall-ħabta ta' filgħaxija, David qam minn frixu u mar jagħmel mixja fuq is-setaħ tal-palazz tas-sultan u minn fuq is-setaħ jilmaħ mara qiegħda tinħasel. Il-mara kienet sabiħa ħafna fl-għajn u David bat jistaqsi min kienet dik il-mara u qalulu dik Batseba bint Eliam mart Urija l-Ħitti. U David bat il-messaġġiera tiegħu għaliha u hi daħlet għandu u imtet magħha. U l-mara tqalet u batet tgħid lil David u qaltlu jiena tqalt. Imbagħad David bat jgħid lil Ġoab ibatli lil Urija l-Ħitti u Ġoab bat lil Urija għand David. Meta Urija wasal, David staqsih jekk kienx tajjeb Ġoab, kienx tajjeb l-eżerċitu u jekk kienx sejjara tajjeb il-gwerra. Fl-aħħar qallu, inżel id-dar tiegħek u aħsel riġlejk. Urija ħareġ mill-palazz tas-sultan u dan batlu rigal. Iżda Urija raqat wara l-bieb tal-palazz tas-sultan mal-qaddejja ta' sidu u ma marx id-dar. U għarfu b'dan lil David, qalulu Urija ma marx f'daru. U l-għada David stiednu biex jiekol u jixrob miegħu u sakru. Fil-għaxija Urija mar jorqod fuq frixu mal-qaddejja ta' sidu u d-dar ma niżilx. L-għada David kiteb ittra lil Ġoab u badilu ma' Urija. Fl-ittra kitiblu dan il-kliem. Qiegħed lil Urija fl-eħreġ tat-taqbida quddiem nett u intom tbedu minn warajh ħalli joqtluh u jmut. Meta Ġoab kien jassedja l-belt, qiegħed lil Urija fil-post fejn kien jaf li kien hemm nies mill-aktar qalbina. In-nies tal-belt ħarġu u ħabtu għal Ġoab.
ħafna mill-eżerċitu fosthom ukoll għaddejja ta' David waqgħu u miet ukoll Urija l-Ħitti. Il-kelma tal-mulej. Ikollok nina minni o Alla fit-tjubitek. Ikollok nina minni o Alla fit-tjubitek. Fil-kobor ta' ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsinni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Ikollok nina minni o Alla fit-tjubitek. Għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kontrik biss jien għadnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Ikollok nina minni o Alla fit-tjubitek. Hekk jien naraf is-sewwa tal-kelma tiegħek u bla teba jidher il-ħaq tiegħek. Ara jien sawwart fil-ħtija u fid-dnub nislitni ommi. Ikollok nina minni o Alla fit-tjubitek. Għamel li nisma' l-ferħu lena biex għadmi li inti sħaqt jitenna. Dawwar wiċċek meħtijieti, ħassar ħżuniti kollha. Ikollok nina minni o Alla fit-tjubitek. Alleluja, alleluja, alleluja. Infaħrek mis-sirsi tis-sema u l-art għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom lil ċkejknin. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-folla: is-saltna talla hija bħal meta raġel ikun xeħet iż-żerrija fl-art. Rieqed jew imqajjem, bil-lejl jew binhar, iż-żerrija tinbet u tikber bla ma jaf kif. L-art trott minna nfissa l-ewwel il-barma imbagħad iżbula, u mbagħad il-qamħ mimli fi żbula. U meta l-frott isir, malajr il-bidwi imitt idu għal-minġel għax ikun wasal żmien il-ħsad. U qal: ma xiex sejrin inqablu was-saltna ta' Alla, jew bliema parabola infissruha? Isa żerrija tal-mustarda. Din meta tinżara fil-ħamrija hija l-iċken fost iż-żerrija kollha fuq l-art. Imma wara li tinżara tikber u ssir l-akbar waħda fost il-ħxejjex kollha. U toħroġ frieħi wisgħin hekk li l-asafar tal-ajru jkunu jistgħu jiskennew għad-del tagħha. B'ħafna paraboli bħal dawn kien ixandrilhom il-kelma kif kienu jistgħu jifhmuha. U mingħajr xi parabola ma kienx ikellimhom, imma lid-dixxipli tiegħu meta kien ikun waħdu magħhom kien ifissrilhom kollox. Il-kelma tal-mulej. Kemm hija okkażjoni sabiħa, eżes bieb, illi fil-bidu tal-ġurnata ikanna dawl ġdid biex tax-xemx, xellum. Imma dawl li jenna ħafna għal-ħajja tagħna. U llum il-liturġija tal-kelma, jiġifieri l-qari li smajna, juruna minn ġenb id-debolezza tal-bniedem u minn naħa l-oħra il-ħniena u l-paċenzja ta' Alla li għandu magħna. Għaliex hija sabiħa din l-okkażjoni? Għaliex hawn min jippretendi li ma jiżbaljax, li jaħseb li hu perfett. U hawn ħafna, nistenna kollha, li narfu id-djufija tagħna. Imma mhux dejjem kulħadd jaraf
id-djufija tiegħu. L-esperjenza ta' David li smajna fl-ewwel qari hija ta' talima kbira. L-ewwel nettax Alla stess fuq David kien qal fl-aħħar si bniedem li joġobni. U x'għamel? Smajna l-esperjenza, id-debolezza tiegħu u tant kienet kbira l-azzjoni ħażina tiegħu illi kien jistħoqlu verament ċanfira kbira, ma nex kondanna ma ċanfira. Għaliex kemm bniedem ta' Alla. Aħna wkoll nippretendu aħna u let Alla, imma ma noqogħdux attenti, id-debolezza tista' tirbaħna. Ara x'qal Alla. Int smerrejtni u ħadt lil marturija biex tkun martek. Int smerrejtni. Min ma jismax il-kelma tal-Alla, min ma jagħtix widen għal dak it-talim li Kristi jibatilna permezz tal-predikazzjoni tal-Knisja, nistgħu faċilment nintilfu. Għax imbagħad żball iġib ieħor u ma nistgħux nikkorreġu l-żbalji bi żbalji oħra. Aħna għandna okkażjoni wkoll fejn narfu ħtijietna bis-sagrament tar-rar. Hemmhekk xi tfisser? Li narfu id-debolezza tagħna u fl-istess ħin però il-ħnina kbira ta' Alla li dejjem lest li jaħfrilna. Mela, aħna xi drabi nistgħu nkunu faċilment bħal David. Imma quddiem id-djufija tagħna hemm il-ħnina kbira ta' Alla. U fejn il-ħnina kbira ta' Alla? Għalilna Ġesu stess b'dawn iż-żewġ parabboli fejn il-kelma ta' Alla, il-grazzja ta' Alla tinżera f'qalbna. U jekk qalbna tkun art tajba, tagħti l-frott. U l-frott tagħtiha bil-qawwa tal-Ispirtu ta' Alla bil-kollaborazzjoni tagħna. Għaliex Alla mista jsalvana biss bl-azzjoni tiegħu, imma jrid dak il-minimu ta' rida tajba min naħa tagħna. Għax il-kelma ta' Alla, l-grazzja ta' Alla, fina tista' tagħmel tant frott tajjeb kif smajna hawnhekk. U Ġesu jgħidilna anke ftit fidi tista' f'ġenb ieħor tal-Vanġelu tista' tbiddel il-montanja minn ġenb għal ieħor u tista' titfa' din il-montanja fil-baħar jekk għandkom ftit fidi. Issa il-grazzja tal-Alla tista' tkun żgħira imma tkun kbira jekk issib l-art tajba, l-art ta' qalbna. Kif smajna hawnhekk illi dik il-żerrija tal-mustarda hija żerrija illi kemm tara. U mbagħad minn dik il-sitwazzjoni ta' ċkunija tagħti frott kbir, tikber siġra kbira. Jalla eżiż ħbieb, il-kelma li smajna dalodu tħalli verament frott. U xi frott tista' tħalli? Li ngħixu b'mod responsabbli bħala insara fid-doveri tagħna, fix-xogħol tagħna, fis-servizz tagħna. Illuna għandna tentazzjoni kbira għax is-sens ta' responsabilità, is-sens tal-ġustizzja tra virgoletta qiegħed jonqos. Għax ħafna drabi aħna ttentati li nagħmel kif jaqbilli u ma jimportunix mill-kuxjenza li jien irid nagħti kont lil Alla. Għalhekk ejjew aħna li din nieħdu sehem din iċ-ċelebrazzjoni kemm intom hawnhekk preżenti u kemm dawk ta' ħbieb li jingħaqdu magħna bil-mezzi soċjali. Eżies, inħallu qalbna tkun art tajba biex dik iż-żerrija tal-fidi li Alla jiżra fina tagħti frott. U l-frott tagħtihuna kuljum meta aħna nkunu bħal Marija u ngħidu hawn jien ikun minni skont kelmti. U dan id-dawl tal-kelma tal-Alla jagħtina sens seren, sens ta' kuraġġ, sens ta' faraġġ f'kull sitwazzjoni li nkunu. Din hija l-grazzja
tal-preżenza tal-kalma Alla f'ħajjitna speċjalment aħna li ta' kuljum nieħdu sehem fil-qudiesa. Alla tant iħobbna li jrid inaddaf id-debolezza tagħna għax Alla huwa ħanin għax huwa missierna. Ħuti, bil-kelma ix-xandar u l-miraklu l wetta Kristu tal-bidu tas-saltna ta' Alla. Imiss issa lilna li nkunu nibnu din is-saltna sa ma sseħħa l-kollox. Nitolbu għalhekk u ngħidu tiġi saltnatek mulej, tiġi sabiex l-insara bil-kelma u l-ħidma tagħhom iħabirku għal-bini tas-saltna Alla fi żminijietna nitolbu. Sabiex tiġi saltnatek fost il-ġnus kollha, speċjalment fejn hemm gwerer, vjolenzi u inġustizzja. U jseħħli l-pjan tiegħek tas-salvazzjoni anke għal poplu tal-Patt il-qadim nitolbu. Sabiex is-saltna Alla tasal lil morda, lil dawk li jduru bihom u lil min hu fil-ħabs u f'dak il-maħkumin mill-ħażen nitolbu. Sabiex din l-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija li qegħdin niċċelebraw f'dan is-santwarju iżżomm ħaj fina l-istennija tal-mulej li għandu jerġa' jiġi fil-glorja tiegħu nitolbu. Irresqu l-intenzjonijiet tagħna u tant pellegrini li jiġu f'dan is-santwarju jitolbuna biex nitolbu għalihom. U t-talba tagħna speċjalment waqt l-Ewkaristija tqul li tasal għand il-mulej. Jalla li l-grazzja tagħha tasal fi qlub għaċċanin għall-ġid u għall-kelma tagħha. Nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, la parola di Dio ci indica da una parte la nostra debolezza come l'esperienza di David e dall'altra parte la misericordia immensa di Dio che è sempre pronto per seminare la sua parola nei nostri cuori. Facciamo sì che questa parola possa portare a frutti di bontà, di carità. Preghiamo, nitolbu, tiġi saltnatek. Fisket ukoll irresqu it-tal personali tagħna. U Alla, il-preżenza ta' Kristu ibnek fejn tnejn jew tlieta jinġabru f'ismu, twettaqna bit-tama tas-saltna ta' Alla fejn int għad tkun kollox f'kulħadd għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubitek tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-imbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubitek tajtna dan l-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Naddaf il-mulej mill-ġuriti u d-dub tiegħi aħsen. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox.
ilqa bisliem mulej l-offerta tagħna u għamel li nkunu ta' fejda għad-qaddis u s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżukkar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmen tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jerġa' jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli u l-bnedmin ta' rida tajba infaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, smawet u l-art u mlija bikum. Fisem il-mulej u salna fil-ħolit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs, ratt il-ħaj, qasam talid lix-xibli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħaj talid li xibli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru il-mewtija. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-awmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobb tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodurek ħajr għax għoġbok tilqana hawn qudimek biex naqduk. Miċċa kontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisewijiet li jinna nirdu sem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun 14, l-Isqof Anton, il-Ministru u l-poplu li jint ksib talik. Ftakar f'ħutna tal-familja Vella u Bartolu li joġbok issejħilhom għal għandek minn dinja. Ftakar ukoll f'dak ħutna li raqdu bit-tama tal-awmien. Daħħal il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirs tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazzom Alla Marija, San Ġusepp, l-Apostli, San Ġoxpreka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom ifaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Jekk narfu li Alla huwa missierna, narfu li jaħfrilna in-nuqqasijiet tagħna. Imma jitobna wkoll li naħfru l-ħtijiet ta' ħutna. Ejjew fiduċjusi din il-ħnina kbira ta' Alla nitolbuh kif jallimna Ġesu. Missierna li inti f'isma wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnata, ikun li trid int kif is-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-ġġib iżda rizna mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni,
Għatina fit-tiba tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnu u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw elena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħalilkom islem, nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn id-dnubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slem u laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltar għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu u dan il-kalċi li ser nitqarbu biju ikun jiswewna għal-ħajja ta' dejjem. Ħarruf talla nitqarbina ma tkunx ta' kundanna lija. Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla li jneħħi d-dnub tad-dinja. Ħejjin aħna l-mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu ħarisna għal-ħajja ta' dejjem. Grazzi, Signor Alla, gloria al Missiele bene l'Espirito Santo. Nitolbu, o Alla, qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għamel li dejjem ikollna l-ġieħ li natuk servizz tajjeb kif joġob lilek bi Kristu Sidna. Qabel ma nirċievu l-barka tal-aħħar, nitolbu flimkien il-Madonna ta' Pinu biex tħarisna, biex tiftħilna qalbna biex inkunu art tajba
li ż-żerrija tal-kelma talla tista' tagħti frott ta' tjubija, ta' sliem u ta' għaqda. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, sultana tal-familja, ħarstek fuqna itnom li nitolbu il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.